Mill-inqas persuna waħda li hija uffiċjal fid-dipartiment tal-eżamijiet se titressaq il-qorti, akkużata bi frodi b'rabta ma' eżamijiet għall-kariga ta' uffiċjal eżekuttiv taċ-ċivil. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo indirizza konferenza tal-aħbarijiet. Qal li fil-waqt li mhux involut fl-investigazzjoni tal-Pulizija, jaffiċ ċert li wara li saru l-eżamijiet kien hemm minn naqsulu l-marka fil-waqt li kien hemm minn żdidietlu. Meta l-karti tal-eżamijiet ġew ikkoreġuti fil-15 ta' frar ta' din is-sena, irriżulta li minn 799 persuna li jagħmlu l-eżami għaddew 671. Fi 17 ta' frar tal-2013 dawk li korreġew il-karti intalbu jnaqsu 5 marki minħabba li għaddew ħafna nies. Wara ftit ħarġet ordni li l-marki jitnaqsu b'14 il-marka oħra. B'hekk kellhom jitnaqsu 19 il-marka b'kollox. Dan sar mingħajr ebda verifika li l-marki jitnaqsu ta' kulħadd bl-istess mod. Wara ftit qajjem suspett minħabba li 19 il-marka huwa ammont konsiderevoli. Ħareġ li kien hemm min tnaqsitlu l-marka b'19 u min żdidietlu b'26. Il-Ministru ħabba li se jitlob li ssir reviżjoni u li r-riżultati oriġinali se joħorġu l-ġimgħa d-dieħla. Min ikollu dubju se jkun jista' jitlob li ssir reviżjoni. Ma' News il-Ministru Evarist Bartolo sqar li dan l-episodju jindika li hemm bżonn bidla radikali. Imma żgur ta' kif isiru l-affarijiet jien min issodisfatt bihom u qed nagħti ordni lill-bord tal-eżamijiet biex jaraw kif isiru dawn l-affarijiet f'kull stadju tagħhom biex niżguraw li l-eżamijiet li jsiru jsiru b'mod serju u min joqgħod għall-eżami. Jiġi ġudikat fuq kif imur fl-eżami u mhux għax ikollu l xi ħadd jibba baslu l-marka l fuq jew l-isfel. U nagħmlu affarijiet aħjar billi niżguraw li l-proċess tal-eżamijiet isiru b'mod serju f'kull stadju tagħhom, f'kull stadju tagħhom. Kif jiġu settjat il-karti, kif jiġu markati, kif il-marki mbagħad jidħlu fis-sistema tal-computers, kif jiżguraw minn għadda u minn m'għaddix. Dak kollha jridu jsiru b'mod serju, ma tistax tħalli dan kollu fidejn persuna waħda. Żgur li m'għandux ikun hemm xi mod jew ieħor intħil minnaħa politika, imma anke minnaħa amministrattiva. Il-Ministru Bartolo saħaq li ma jridx jara karti tal-eżami fl-uffiċċju tiegħu.